Il-Gvern qed jikompli jiġġieled mal-unions tal-ħaddiema Maltin u issa jmiss lis-social workers impjegati mal-Ministeru tal-Edukazzjoni. Dawn il-ħaddiema joffru servizz importanti u sensittiv ħafna u meta l-Gvern jonqos lil dawn il-professjonisti jkun qed jonqos ukoll lil uliedna. Fis-stqarrija il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Clyde Puli qal li l-professjonijiet tal-kura huma oqsma li jinbidlu kontinwament u għalhekk l-investiment fl-iżvilupp professjonali tagħhom għandu jkun priorità għall-Gvern li jemmen tassew f'edukazzjoni inklusiva u ta' kwalità. Bħalma issa ndunaw ħaddiema oħra bħall-għalliema fl-iskejjel pubbliċi u fl-Emcast, l-ispiżjara tal-POYC, l-esperti tal-kura fil-Fondazzjoni għas Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS u l-professjonisti mediċi, il-Gvern ta' Joseph Muscat iwiegħed ħafna u jgħaddi n-nies biżmien. Clyde Puli saħaq li l-Gvern għandu jaqaf jwebbes rasu mal-unions u l-ħaddiema li dawn jirrappreżentaw u jibda jitrattom bir-rispett li jixirqilhom. L-attenzjoni tal-professjonisti għandha tkun fuq dawk l-aktar vulnerabbli fis-soċjetà u mhux fuq Gvern li jrid jissielet magħhom.